il-ġurnata t-tiċtakom, ħalluha tkun għalikom l-ogħla sinjal tal-ħniena ta' Alla magħkom. Sejtik l-Antwan, il-lejla, bħala żewġek, u sejtik lil-Ġorġett, il-lejla, bħala Marta. Antwan iħolik lek Ġorġett b'Marti u nwedek li nżomruhi fidil lejk fir-rizq it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa, u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. Antwan hu dan iċ-ċurkett bħala sinjal ta' mħabti u ta' fedeltà tiegħi lejk fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu.